في intervista li saret waqt il-program NetLife, il-ġurnalista l-Malta Today James Debono fisser kif din il-ġimgħa rajna l-biċċa kbira tal-establishment jitresqu l-qorti akkużati bi frodi u serq ta' flus pubbliċi. Nara kif it-tlieta bdew il-proċeduri relatati mal-vitals fejn hemm implikati politiċi ewlenin u nies li għandhom rabta mal-Partit Laburista. Jien rajt parti sew sostanzjali tal-establishment blaqwa avukati tagħhom. Bidriqt, xkulħat għandu dritt tal-avukat, imma rajna top criminal lawyers, nista poter, qed jitresqu. James Debono qal li dan kien proċess storiku fejn rajna ex prim ministru, ex ministru u ex chief of staff implikati f'każ kriminali serju. Apparti li fit-tieni jum rajna deputat mexxej Laburista u gvernatur tal-Bank Ċentrali ta' Malta li wkoll tresqu l-qorti. Kieku konna nkunu ħafna ħjar kieku għandna uffiċċju ta' prosekutur. Uffiċċju ta' prosekuzzjoni pubblika li investiga responsabbli li investiga każi ta' korruzzjoni. Fil-qorti ta' wkoll akkużati wieġbu mhux ħati tal-akkużi miġjuba kontrihom fejn fost l-oħrajn hemm li l-ogħla esponenti tal-Gvern Laburista wettqu frodi tixħim korruzzjoni miżappropriazzjoni ħasil ta' flus assoċjazzjoni kriminali u li kienu jafu bil-qerq li kien qed isir u ma ġixxewx kif kellhom id-dmir li jagħmlu.